L-ispettaklu jkompli kif nerġgħu niġu lura Taryn taħt il-pressjoni fil-banju ta' The Entertainers. Jekk f'Malta hawn veduta fejn sabiħa la dubju hija l-ħajja tal-melliħa imżejna kollha ġonna siġar fjuri jitaxqu kemm l-awturi u l-pitturi il-Maltin imkabrin din il-bajja tas-sew ferħanin għax imżejna b'kull ġmien naturali bil-baħar kaħlani b'leli imħadrin. Fis-sajf kulħadd imur lek salatira u tafqa l-poplu Malti din jammira. Turisti ta' kull sena isuruwa u taħħad nifħili u ma jagħtuha il-Maltin imkabrin din il-bajja tas-sew ferħanin għax imżejna b'kull ġmien naturali bil-baħar kaħlani b'leli imħadrin. Fjum il-festa tal-Vittoria Santwarju ferm antik b'istorja kbira li taħħa San Pawl ġab il-fid il-gżira il-Maltin imkabrin din il-bajja tas-sew ferħanin għax imżejna b'kull ġmien naturali bil-baħar kaħlani b'leli imħadrin.